In-negozjant Jorgen Fenek li jinsab akkużat bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia kien imur Kastilja 3 darbit fil-ġimgħa. Dan id-dettall ħareġ fi 43 jum tal-ġuri li qed jaffaċċja Jorgen Fenek kif matul il-ġurnata komplet ix-xhieda tal-investigatur ewlieni Kert Zara li qed jixhed dwar dak illi qallu Fenek fl-istqarrijiet li jagħmel mal-pulizija wara li ġie arrestat fl-2019. L-Ispettur Kert Zara xehed kif telefonati li saru mill-mobile phone ta' Jorgen Fenek iwraw illi fl-2019 u mar Kastilja 6 darbiet fejn anke spjega li fl-interrogazzjoni Fenek kien qalilhom illi kien imur 3 darbit fil-ġimgħa. Matul il-jum ix-xhud spjega li kien hemm pjan li tinqatel Daphne Caruana Galizia fl-2015 meta George De Giorgio kien qal lill-investigaturi li l-avukat David Gatt kien irranġa li l-aħwa jiltaqgħu mal-Ministru Chris Cardona u li dan tal-aħħar tom 50,000 euro bħala depożitu għal qtil tal-ġurnalista. Skont Zara, De Giorgio kien qallu li kemm Keith Schembri u kif ukoll il-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar kienu jafu b'dan il-pjan. Iżda Zara spjega li ma jistax jitkellem aktar fuq dan il-każ minħabba li għaddejjin l-investigazzjonijiet dwaru. Chris Cardona min-naħa tiegħu qed jiġħad dawn l-allegazzjonijiet. Matul il-jum reġa' semma kif l-aħwa De Giorgio u ċoe George De Giorgio ċ-Ċiniż u Alfred De Giorgio il-Fulu kienu talbu sabiex jieħdu l-maħfra preżidenzjali iżda dawn ma ħaduwix. L-Ispettur Zara spjega li Chief of Staff tal-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Keith Schembri qatt ma kien ikkunsidrat bħala suspettat fl-investigazzjonijiet tagħhom. Fejn spjega li Schembri kien arrestat minħabba l-ittra illi ju allegatament tal-tabib Adrian Vella biex dan itija lil Jorgen Fenek u li skont dak illi qal Fenek lill-Pulizija kien skript ta' dak illi għandu jgħid il-Pulizija. Fix-xhieda ta' Zara mill-ġdid issemmiet it-tfittxija illi saret kemm fir-residenza ta' Keith Schembri fil-Mellieħa u anke fl-uffiċċju tiegħu f'Kastilja. B'Zara jiddikjara illi wara l-arrest ta' Schembri l-uffiċċju kien ingħalaq u s-siġillat. Iżda dwar dan id-difiża ma qablitx fejn iddikjarat li l-uffiċċju qatt ma ġie siġillat. Fil-fatt kien spjegat ukoll kif mill-uffiċċju ta' Keith Schembri kienet elevata karta waħda biss u li issa qed jingħad li fuqha kien hemm referenza għal artiklu li għamlet dwar ċertu Pierre Darmanin illi seta kien involut f'kutrabandu taż-żejt. Fix-xhieda ta' Kert Zara semma l-pjan li kellu Jorgen Fenek sabiex jaħrab minn Malta fejn saret referenza għal chats bejn Fenek u tziju tiegħu Ray illi jidher li kienet jgħinu biex jaħrab. Tantu hekk illi Ray Fenek kien qal lil Jorgen Fenek f'messaġġ minnhom biex ikellem lil persuna li rrefera għalija bħala Kej sabiex jikkonferma li kien sigur li jitlaq mill-ajruport. Skont Kert Zara, il-pjan oriġinali tal-qtil kien li l-aħwa De Giorgio jisparaw il-Daphne Caruana Galizia waqt li tkun qed taħdem fuq l-iskrivanija tagħha fir-residenza tal-Bidnija.